Għandkom permessi għal dan il-proġett? Nissan saqsik mistoqsija, kjoġbok? Jimporta jek toħroġ ħan saqsik mistoqsija? E-mail jek ħatamel il-xogħol il-lejla, Sur Sindku? Sur Sindku, għandek permess għal dan il-xogħol li qed tagħmlu bil-moħbi issa flaxija bil-lejl? Jimporta nsaqsuk mistoqsija, Sur Sindku, jek joġbok? Għalfej għażilt li tagħmel ix-xogħlijiet il-lejla qabel is-silent day? Ħabba traffiku? X'ġifier ħabba traffiku? Jekk m'hemmx permessi? Toni bajja permessi, s-set isiru permessi? Aħna bħala kunsilli. Just move.